F'dinja dejjem aktar kummerċjalizzata, l-għarfien dwar id-drittijiet tal-konsumatur huwa priorità ewlenija tal-komunità dinjija. Il-Jum Internazzjonali tad-Drittijiet tal-Konsumatur huwa ċċelebrat fil-15 ta' Marzu u propju bitħejja għal dakinhar il-Ministru Helena Dalli nediet il-kampanja uffiċjali bit-tema internazzjonali Dieta tajba għas-saħħa. Hija elenkat l-importanza li l-konsumaturi jkunu konxi dwar id-drittijiet tagħhom fosthom l-aċċess għall-informazzjoni dwar l-ikel bnin u sustanzjuż. Nħeġġu lin-nies sabiex jitolbu id-drittijiet tagħhom, ovvjament ma' drittijiet hemm l-obbligi kemm tal-bejjija u kemm tax-xerrejja, però iktar ma nagħtu informazzjoni, aktar ma jkun hawn edukazzjoni, aktar kemm il-konsumaturi u kemm il-bejjija ikunu jistgħu jkollhom servizzi tajbin. Il-Ministru fissret kif il-bejjija għandhom ir-rwol kruċjali f'din il-kampanja tarfien. U għaldaqstant waqt il-konferenza tnieda il-premju Servizz Bit-Bissima. Premju bilan li joħloq relazzjoni ta' fiduċja bejn min qed jixtri u dak li qed ibih. Uffiċjali tal-Awtorità Maltija tal-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur saħħu dwar l-importanza li l-edukazzjoni tibda minn età żgħira. U kien għalhekk li fl-aħħar jiem bosta tfal kellhom iċ-ċans li jipparteċipaw f'kompetizzjoni filwaqt li jitgħallmu dwar id-drittijiet tagħhom. Staqsejna l xi wħud mir-rebbieħa x'talmu minn din l-esperjenza. Tallimt ħafna affarijiet fuq il-konsumatur li għandu drittijiet u li għandu xeba drittijiet differenti li jiena ma kontx naf bihom. Tallimt li l-ikel huwa tajjeb għall-saħħa u bil-maċċista seġer ħafna li tkun tikol ħafna pasti ħelu. U hekk. Tkun iktar komta jisek biex tistaqsi xi informazzjoni dwar il-prodott u jisek tgħid orret jekk nistaqsi ħajjnuni, tkun iktar konfidenti. Il-kampanja se tilħaq il-qofol tagħha nhar is-Sibt 14 ta' Marzu f'attività għall-familja kollha ġewwa l-istabbiliment Gallerija fil-Fgura.